Bir-reklutaġġ li jmiss ir-rekluti tal-Pulizija ta' Malta se jingħataw taħriġ ta' sena flok 6 xhur akkreditat mill-Università ta' Malta. Il-kmandant tal-Akkademja Kerin Galja li hija l-ewwel mara li qed isservi f'din il-kariga spjegat li l-kors issa se jinkludi taħriġ fuq il-lant tax-xogħol li minnu l-istudenti jiġu assessjati. Ħajkollhom ukoll on the job placements. Ta' min jgħid li f'daw il-placements ħajkun hemm mentor qiegħed isegwihom u wkoll joħroġ rapport fuqhom għax dan huwa ħajamel ukoll parti mill-kors akkreditat. TVM News iżar waħda mill-lezzjonijiet tal-Akkademja fejn ir-rekluti jingħataw 27 lezzjoni ta' sija u nofs prattika, flimkien ma' numru ta' lezzjonijiet fil-klassi li jikkumplementaw it-taħriġ fiżiku. Dan huwa control and restraint tajjeb, hawnhekk nużaw 5 techniques plus oħra bħala kontroll. Nużawhom bħala offensive u defensive. Għandek scenarios li huwa importanti ħafna, ġifieri kif jippreservaw li jsibu xena ta' delitti jippreservaw l-affarijiet. Għandek sparar, għandek kif isuq karozza, ġifieri hemm ħafna u ħafna affarijiet. Komplejjejt li t-taħriġ mogħti lir-rekluti huwa fost l-aktar uniku fl-Ewropa. Jiena mort Akkademja ġew l-Belġium u hawnhekk jiġu pereżu Ġermaniżi, Pulizija Ġermaniżija. Il-kontra ta' jgħidulna nisma' hawnhekk intom vera tagħtu l-ħin fit-taħriġ. Sean Vella u Luis Buzuttil huma fost 33 rekluta li jinsabu nofstri fit-taħriġ. Spjegaw għalfejn applikaw u fejn jixtiequ li jispeċjalizzaw. Familti kollha din forsi disciplinati, għandi it-siju u nannu kienu fil-forsi disciplinati tal-Ingilterra u it-siju kien ta' vera inspirazzjoni biex nidħol dil kategorija. Naħseb li iktar post li s'issa qed jinteressani huwa l-RIU, hemm ir-Rapid Intention Unit, għalkemm ma m'hemmx nisa s'issa fih, vera jinteressani u narah li xogħol jaqbel għalija. Fl-aħħar 5 snin l-Akkademja tal-Pulizija laqat medja ta' 44 rekluta f'dawn l-aħħar 5 snin għal kuntistabbli. F'kull reklutaġġ medja ta' terz tal-applikanti ikunu nisa.